Matul is-sena li għaddiet, Malta attirat iktar minn 170 miljun euro f'investiment. Dan ikkonfermawh figuri għas-sena 2018 hekk kif il-Malta Enterprise approvat 150 proġett li fi 3 snin mistennija joħolqu 1700 impjieg ġdid. Dan qed isir b'investiment kemm barrani u anke minn negozji lokali li l-koll qed iħossu s-saħħa fl-ekonomija u qed jinvestu flushom f'Malta stess. Minn fost il-170 miljun euro investiment, 66 miljun minnhom iddaħlu minn investiment barrani u lokali ġdid, il-kol proġetti li ser ikunu responsabbli għal ħolqien ta' kważi 1000 impjieg ġdid. Fl-istess sena, madwar 115 il-kumpanija f'Malta iddeċidiet li tkabbar l-operat tagħha u bekk inħolqu ma' 700 impjieg ġdid. Tkabbir li huwa ekwivalenti għal 106 miljun euro f'investiment. Dwar dan huwa news tkellem mal-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona li spjega li l-Gvern se jibqa' jaħdem biex dan l-andament ekonomiku pożittiv jibqa' għaddej. Mhijiex xi ħaġa li din naraw illi ser tieqaf fis-snin il ġejjin, ħanibqgħu naħdmu biex inkomplu nattiraw iktar investiment u niddiversifikaw l-ekonomija tagħna kemm jista' jkun possibbli, ġifieri b'mod sostenibbli fit-tul u jkollna l-iktar ammont ta' setturi possibbli illi qegħdin joperaw fil-pajjiż li jagħtu valur miżjud l-ekonomija tagħna u jżid impjiegi ta' kwalità. Dwar dan ikkummenta mal-Gazzetta Kulħadd il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, Kurt Farrugia, fejn qal li l-klima pożittiva li nħolqot fil-pajjiż qed tinkoraġġixxi iktar investiment ġdid f'pajjiżna. Farrugia temm jisħaq dwar l-importanza tal-espansjoni ta' investiment eżistenti għaliex dan jinkoraġġixxi t-tisħiħ ta' impjiegi ta' kwalità u jassigura investiment f'Malta għal tul ta' żmien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.